L-APS Bank offrilek pakketta servizzi bankarji sabiex jgħinek tilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħek. Staqsi dwaru fl-qrib fera tal-APS Bank jew żur is-sit apsbank.com.mt. Jiġu ħafna turisti biex iżuru postijiet marbutin mal-istorja ta' Malta. U ħaġa li tapprezzadik, anzi nixtieq lill-Maltin japprezzaw iżjed. Pereżempju jmorru fejn nafin fit-tempi neolitiċi fil-katakombijiet. Però tajjeb ukoll illi nifhmu illi x-xeltrijiet kellhom parti importanti fl-istorja ta' Malta fi żmien l-iktar ikraħ tat-Tieni Gwerra Dinjija. Fis-snin tal-aħħar gwerra, il-Maltin għexu ħinijiet twal jistkennu mill-bombi tal-għadu, fis-shelters li tħafru f'kull belt u raħal. F'ċerti lokalitajiet, il-bombi kienu jinżlu bħax-xita, f'oħrajn mhux daqshekk spiss. Il-periklu iżda kien dejjem hemm. Fost il-shelters li tħafru f'ħaddingli, kien hemm dak magħruf sempliċement bħala shelter tal-iskola. Illum il-bokka ta' dan ix-shelter tinsab imsakra fil-bitħa tal-iskola. Fejn it-tfal jilagħbu bl-ħsibijiet ta' periklu. Iżda hawnhekk mhux dejjem kien hekk. Bdew iħafru x-shelter il-kbir tal-iskola. Imbagħad bdejna għamilna xi siċċur bl-iskola. Imbagħad bdejna immurru l-iskola propja. Issa r-rejdijiet kienu hemm u baqgħu hemm u żdiedu. Imma konna armati tajjeb. Teachers tagħna kellhom ċerta sens ta' dover illi malli ddoqq is-serena it-tfal kollha imorru fejn it-tieqa fejn tieqa minnhom u hemmhekk kien hemm fliex kien tal-lin kazar itaqbulhom it-tapp jagħmlulhom ftila u jimlewhom bil-pitlorju u konna ngħidulhom in-niċu u ninżlu mill-ewwel wieħed wara wieħed għax-shelter. Il-shelters, inkluż dan f'ħaddingli, tħafru kollha bl-idejn. U biex dbaqnu dawn it-tulijiet ta' kuruturi taħt l-art, intużat teknika sempliċi għall-aħħar, iżda effettiva. Baqgħu nira min iħaffer. Biex iżomm il-ħajt dritt ma kienx juża għajnejh, imma kien jagħmel ħofra waħda iktar hawn fix-xentri kollha. Ħofra żgħira. Ikollu l-musbieħ iqegħdu f'dik it-toqba u jitfa' id-del. Allura hu ma jimxu dejjem jara li d-del dejjem ikollu żewġ purzieri. Malli jkollu żewġ purzieri wikejjelhom jibda jaħdem. Ix-shelter ismu miegħu kien joffri protezzjoni u kenn. U serva l-antijaw billi salva mijiet u eluf ta' ħajjiet. Iżda fix-shelter kien hemm intilef ħajtu wkoll, waqt li tisma' stejjer ta' oħrajn li kienu xxurtjati li salvaw. Fortunatament kien hemm wieħed kien qiegħed bil-bal u tefgħu mal-ħajt. Ġi jiġri fix-shelter u aħna qed ngħidlu niżlin il-bombi u qabadna
tefana litteralment xi 10 tarġiet l-isfel. Isfel! U splodew. Ix-shrapnels x'intlajna mix-shelter kienu fil-bib, fil-koxxa tal-bib u naqra l-ġewwa fejn konna qegħdin aħna. Mill-pjanta ta' dan ix-shelter nafu li kien uffiċjalment magħruf biss bħala shelter numru 7. Għar-raġunijiet ovvji ta' sigurtà, kull shelter kienu kollu bokok differenti għad-dħul u għall-ħruġ. U dan ix-shelter kellu sasi tra tlieta. Ma' kull bokka taraġġ li kien jagħti għall-kuruturi li jilwu biex jilqgħu għall-blast ta' xi bombi. Iżda minn dawn it-tliet bokok, illum fadal biss waħda li tagħti aċċess għal ġo shelter. It-tnejn l-oħra huma mirdumin b'ġebel u knaten. Illum m'hemmx aktar użu għalihom. Hawn taħt illum bejn dawn il-ħitan m'hawnx aktar tfal jistkennu mill-bombi. Iżda dak iż-żmien 70 sena ilu, kif kienu jqattgħu il-ħin? Nieħdu ktieb tal-Ingliż jew tal-Malti. U ninżlu il-kull klassi kellha l-erja tagħha, il-biċċa tagħha. Issa, kulħadd hemmhekk fl-iskola kien jagħmel, fix-shelter, il-lezzjoni kienet tikkonsisti, jew lezzjoni tal-qari. Allura trid iżomm il-ktieb u iżomm in-niċu jew iżommulek taħdejk u taqra. Li inti m'intix taħli l-ħin. Jew inkella kont tista' toqgħod tgħid it-tables, kont tista' toqgħod tagħmel l-spelling għad-dictation, insomma, kienet ma konniex naħlu ħin. Dan huwa s-sit ta' qari l-kbir bejn il-busketto l-irdum ta' ħaddingli. Meta tħares l-isfel tara fetħa miżgħoda b'siġar u għolliq u ġebel kbir ma' kullum kien li telfu mhux ħażin minn dak li wieħed forsi jkun jistenna li jara. Jidru l-bokok ta' xi jerien iżda mhux tant iżjed. Diffiċli timmaġna li hawn taħt, mijiet ta' snin ilu, kienu jgħixu n-nies. Infatti, nies li kienu joqgħodu hemmhekk fl-antik kienu jgħidu li huma mingħajr il-kbir. Ma kienux jgħidu li huma minn ħaddingli, laqas li kienu jgħidu li huma minn Rabat, iżda mingħajr il-kbir. U danna minħabba l-fatt li l-kwantità ta' nies li kienu jgħixu hemmhekk kienet biżejjed biex wieħed jgħid li hija komunità daqs li kieku għandek villaġġ komuni. Wieħed mill-ewwel erjien li tħanna fihom tispikka kif jidher li kien organizzat lej xi hemm ġew. Ħajt tas-sejjieħ kien jilqa' mill-qawwa tal-elementi fil-waqt li tħaffru spazji aktar fil-font. U f'parti oħra jidhru bħal xkafe fuq ħwad kollha maqtwajn fil-blat li setgħu kienu maħsuba wkoll għall-użu ta' xi bejjem. F'nofs din il-fetħa hemm speċi ta' setaħ li probabbli kien iservi bħala post komuni għal dawk li jgħixu fl-erin. Illum żdingat, imma nimmaġinaw li mijiet ta' snin ilu dan il-post kien mimli ħajja u attività. Illum uħud mis-soqfa tal-erin huma pjuttost baxxi, iżda mhux dejjem kien hekk. Depositu ta' ħamrija, tajn u ġebel tul dawn il-mijiet ta' snin mhux biss ollew il-livell tal-art, iżda saħansitra mblukkaw daħliet għal erjien oħra. Fl-1637, professur Ġermaniż Athanasius Kircher għatta xi żmien mistieden tal-Gran Mastru Laskaris fil-Palazz Verdala. Kircher żar dan il-post. U wara kiteb rapport
li xaħet dawl importanti fuq din il-komunità u kif kienet tgħix. U dan għandna deskrizzjoni, tagħna deskrizzjoni li dawna kienu jitkellmu Malti differenti, li kellhom drawwiet daqsxejn differenti. Nafu wkoll li dawn in-nies kienu għalkemm kienu jrabbu l-annimali, kienu jmorru lejn ir-rabat biex jbijaw. Hemmhekk imbagħad kienu jieklu ħafna mill-affarijiet li huma kienu jagħmlu. Gianfrancesca Bela kiteb li fil-komunità ta' Għar il-Kbir kien hemm jgħixu 117 persuna f'27 familja. Fl-ambjent tagħhom kienu jħossuhom protetti ukoll f'xi żminijiet koroħ bħalma kienu dawk tal-assedju l-kbir. Fi żmien l-assedju l-kbir dawna il-komunità li kienet tgħix hemmhekk iddeċidew uħud minnhom li jibqgħu hemmhekk moħbijin hemmhekk u ma jmorrux wara il-ken taswar tal-imdina. Biss jider li waqt waħda mill-mawriet tal-Ottomani, tat-truppi Ottomani, indunaw bihom u dawna marru biex jattakkawhom imma mbagħad il-kavallerija mill-imdina ħarġet biex tipproteġi lil dawna il-Maltin li baqgħu f'dan l-ar u naturalment mbagħad irrealizzaw li aħjar jaqbdu u jidħlu lejn il-ken taswar tal-imdina. Ftit bot mill-erin prinċipali skoprejna b'kombinazzjoni daħla għal xi erin oħra. Li sfortunatament il-biċċa kbira tagħhom huma mimlija terrapien. Iżda għalkemm iżgħar mill-oħrajn huma ta' sbuħija partikolari. Rikordju ieħor ta' komunità li qiegħed ma' żmien. Kemm damu dawn in-nies hemmhekk sakemm ħallewhom l-awtoritajiet. L-awtoritajiet Ingliżi iddeċidew li dawna komunità ma setax tibqa' tgħix hemmhekk, ma setawx iħalluhom jgħixu hemmhekk minħabba l-biża' li kif kienu qegħdin jgħixu seta' jkun hemm il-ħmieġ. Il-ħmieġ iġib il-mart, il-mart seta' jkun hemm epidemija. Alla minħabba f'hekk qalu li aħjar jaqbdu u neħħuhom minn hemmhekk ħalli b'hekk kienu jiskansaw li jkun hemm xi epidemija li tolqot lil Malta kollha naturalment u fost kulħadd is-suldati u l-baħrin. Taħħob. U dan seħ fil-flow nofs tas-seklu 19. Minn dak iż-żmien l-hemm l-għar ġie abbandonat, barra li ġie abbandonat l-għar, allura mbagħad beda jintuża għal diversi affarijiet, għal diversi raġunijiet. Illum wieħed jista' jgħid sfortunatament li huwa abbandonat. Il-belt u swar imponenti li jdawruha. It-tnejn sinonimi ma' qawwa, saħħa u protezzjoni. Fil-passat, iswar tal-belt offrew ken lin-nies tagħha mill-attakki tal-għadu. Fi żminijiet aktar reċenti mbagħad, din il-protezzjoni kellhom ifittxuha propju ġo swar infushom, minn fejn kienet saħansitra titmexxa d-difiża ta' dawn il-gżejjer. Postijiet li jafbihom kulħadd u li jġibu anke qatt ta' viżitaturi lehom. Iżda ftit hawn minn jobsor li fil-qalba ta' dan is-sur għadu jeżisti post sigrit. Hawnhekk qegħdin probabbilment naraw wieħed mill-ikbar sigrieti li tfadlilha l-Belt Valletta. Jiena meta dħalt fih da bqajt kont sorpriż immens qatt ma maġinajt li propju taħt l-art tal-Belt Valletta wieħed għadu jista' jskopri affarijiet fantastiċi bħalmuha dan il-post. Bib żgħir fil-fost tas-sur ta' San Pietru u San Pawl iddaħlek minnu fih f'post enormi li qatt ma tkun stennejt li se ssib. Dan mhux biss għall-fatt li l-bib innifsu bil-kemm tinnutaħ meta tgħaddi meħdeh, iżda wkoll għax il-kumpless stess li ssib ruħek fih li jagħmel parti miċ-ċentru tal-Askaris huwa tas-sew uniku. Rrid ngħid li miċ-ċentru kollu tal-Askaris li huwa enormi, 9,000 metru kwadru, dana għalija u l-iktar wieħed affaxxinanti.
Il-kobor huwa l-ewwel ħaġa li nnotajna x'int ħanna. Kurutur wiesa u għoli jibqa' sejjer għal distanza mhux ħażin. U tulu, linji tal-ħadid bħal dawk tal-ferrovija li għatu għal ġewwa. U għal kontrarju ta' dak li konna se naraw aktar il-qudiem, f'din il-parti il-post der li kien fi stat pjuttost avvanzat ta' tlestija. Boħut mill-ħitan unvjati u mhux sempliċement imbaqnin. Sensazzjoni mhux tas-soltu. Isna tħanna minn bib għal ġo era oħra. Meta wieħed jarah ovvjament jirrappreżenta xi ħaġa ħafna aktar awtentika mill-bqija tal-kumpless kollu. Għaliex? Għaliex dan huwa litteralment a time warp, jiġifieri litteralment xi ħaġa li waqgħet fi żmien. Waqt ir-riċerka tagħna sirna nafu li dawn is-sotterranji kellhom ikunu ċentru ta' operazzjonijiet militari u politiċi biex l-awtoritajiet f'każ ta' gwerra ikunu preparati. Dan biex ma jerġax isir l-iżbal ta' tieni gwerra dinjija meta kienu nqabdu mingħajr strateġija ta' difiża. Fil-fatt, il-pjanijiet biex jitħaffer dan il-post kienu diġà saru lejn tmiem il-gwerra. Kien inħass illi il-gvern għandu jkollu faċilità taħt l-art li tipproteġih kontra l-bombardamenti biex ikun jista' jagħmel l-affarijiet kif suppost. Da x-xogħol ma sarx fit-tieni gwerra dinjija, però sar immedjatament wara. Hemm tarax twil li jkompli niżlek madwar żewġ solari oħra fil-qalba tas-sur. Jista' jkun li dan it-taraġġ kien jintuża wkoll biex jitniżel terrapin mill-ewwel solar waqt it-tħaffir. U jekk fil-livell ta' fuq jimpressjonak il-kobor, aw nisfel jimmeravigljak. Fil-waqt li flow il-livell, ix-xogħol ta' skavar jidher li kien tlesta kollu, fit-tieni livell kienet hemm bosta xi jsir. Għalhekk hemm isfel naraw ħafna aktar karrijiet, kważi f'kull parti tas-sotterran. Jidher minn dak li naraw li hawn ix-xogħol kien mhix iġmielu, bil-karrijiet jaqsmu min-naħa għall-oħra tal-kumpless. Għada teżisti turntable li biha l-karrijiet kienu jbidlu d-direzzjoni. U jibqa' għaddejjin mingħajr l-inkonvenjent li jaħbtu ma' karrijiet oħra. Issemma li dan kien post segret, ċentru ta' komunikazzjoni f'emerġenza serja. Min kien suppost jiskennu jmexxi minn hawn taħt? F'dan il-kumpless min kien se jkun hawn? L-ewwel ħaġa kien se jkun hawn il-gvernatur. Kien se jkun hemm is-segretarju tal-gvern. Kien se jkun hemm il-lokotenent gvernatur fi kliem ieħor insomma, in-nies kollha
illi kienu involuti fit-tmexxija tal-pajjiż ta' dan iż-żmien. Da ma ninsewx, ma kienx hemm mhux qed nitkellmu fuq gvern elett, qegħdin nitkellmu matul fuq gvern koloniali. Kien hemm ukoll però spazju anke għall-isqof. L-isqof kien se jkun hemm il-Chief Justice, il-kapit tad-dipartimenti kollha kienu se jkunu hemmhekk. Dak kollha kien se jkollhom spazju, jkunu kollha qrib allura il-gvernatur. Jiġifieri hemmhekk kien se jkollok il-gvern kollu taħt l-art. L-erjien ta' għar il-kbir offru wens l-komunità li jaxet fihom għal-mijiet ta' snin. Il-shelters bħal ma kien dak tal-iskola ta' ħaddingli u koll dawlanu li nitaħħom. L-spazji enormi li tħaffru fi s-swar tal-belt kienu maħsuba biex jipproteġu l-dawk responsabli mis-sigurtà u difiża tal-pajis. Tlet siti għas-sigurtà ta' dawk li kienu fihom. Tlet siti oħra, il-lum minsija. Tak lah.